Naomi Farrugia kienet ferħana li ta' 18-il sena kien irnexxilha tidħol l-università biex tistudja l-psikoloġija. Iżda dan il-ferħ inbidel f'imrar meta wara ftit bdiet tħoss ejja kbira. Bdejt inħossni vera jiena ħafna. Bdejt pereżempju meta nkun qed nimxi nibda nsappab. Mona l-emerġenza, wara satej ħaduni f'kamra waħdi. Isu kien hemm missieri wkoll, isu missier induna li hemm xi ħaġa mhux posta. Jibgħutok f'kamera waħdek u f'daqqa waħda nara ċorma tobba u qalu li għandek il-leukemja. Wara li telgħet l-Ingilterra għamlet sena mfejqa mill-kanċer, iżda wara li daħlet mill-ġdid l-università reġa' beda kalvarju ieħor. Bdejt inħoss rasi tuġani ħafna. U jisni ħassejt li xi ħaġa taf kif mhux normali. U issa konna esperjenzati, morna dritt l-emerġenza u qalu li reġa' ġie l-istess leukemja. Omma Natasha qalet li d-tbatija tagħha kienet kbira wisq fejn għal ħafna żmien ħallit warajha liż-żewġ u lieda l-oħra. Ma stajtx nieqaf nibki. Ma stajtx nieqaf il-ħin kollu nibki, il-ħin kollu nibki. Kont nintaqa' ma' xi ommijiet oħra, kulħadd jagħmel kuraġġ il xulxin. Speċi ma tixtieq tibki qudiemha. Inti trid tagħmilha l-kuraġġ. Naomi u Natasha ma jinsewx il-wens u l-ispalla li tom puttinu. U mbagħad meta jiġu huma jgħidulek isma' għandna ċavetta u daqshekk tistieħ. Il-flett komdu ħafna għattem jiena nibqa' mmur, jiġifieri kull tliet xhur għadni nibqa' mmur. Naħseb m'hontx disa darbiet s'issa l-Ingilterra u dejjem ituni flett u jilqawni. Naomi qalet li se tkun fil-maratona ta' Puttinu fil-ġimgħa l-kbira biex tingħaqad ma' familja kbira ta' pazjenti li fil-kalvarju tal-Mart sabu wens kbir minn din il-fondazzjoni.